Charles J. Scicluna, il-kbir Foster Baħwa, it-tiju, ir-raġel tal-familja, is-saċerdot, l-avukat, l-imħallef tal-Knisja fil-Vatikan, Charles Scicluna, ir-raba Arċisqof ta' Malta. Charles Scicluna, l-Arċisqof li ma jibżax jgħid dak li jemmen. Ma tistgħux iżżefnu l-Knisja Kattolika u jiena nagħlaq ħalqi anke għaliex minn ximdori nagħmel hekk. L-Arċisqof viċin in-nies. It-tim ta' Xarabank jimxi triq kollha mal-Arċisqof Monsinjur Charles Scicluna. Jista' jonqos, meżet ħalluni kwiet kieku. Il-ġimgħa, lejlit l-ingress, it-8:30 ta' filgħaxija. Monsinjur Charles Scicluna jgħaddi sal-katedral tal-Imdina biex jiċċekkja li kollox f'postu għaċ-ċelebrazzjoni tal-għada filgħodu. Kif inti? All right, kif inti? All right. Issa ġej nara ftit kollox lesta grazzja tal-Alla. Iva, niċċekkja. Issa dak li hemm. Ma li jidħol fil-katedrala da filgħodu, Monsinjur Arċisqof se jintalab jinżel għall-kubteħ u jbus il-kurċifiss. U biex żgur kollox imur tajjeb, l-Arċisqof għamel il-prova ta' din il-biċċa. Biċċa rehearsal minna, ta' l-ingress huwa li propju tidħol mill-bib tal-katedral u tbwis is-salib, allura dika minnija, għax dika darba tagħmilha. Anke sew biex ma naqlibx il-ġenokjatura almenu nkun naf jekk jiflaħniex. U l-lejla irid jażel li ma kurċifiss se jbus għada. Parti mill-dan huwa li mbagħad imbus il-kurċifiss. U nażel dan. L-Arċisqof jispjegalna l-fejn iċ-ċeremonja tal-ingress mhux se ssir fil-konkatedral tal-Belt. Monsiu Cremona peress mill-da sar Arċisqof ma kienx isqof, allura l-ordinazzjoni ta' isqof issir San Ġwan, anke għaliex jesa ħafna iżjed. Iċ-ċerimonja tibda billi jiena u n-nunzju nkunu fuq dawk il-faldistorji ngħidulhom hemmhekk dawk. Imbagħad hu iwassalni fuq is-siġġu tal-isqof li jgħidulu l-katedra. U għalhekk il-Knisja fejn hemm il-katedra tissejjaħ katedral. L-Arċisqof jurina fejn se jpoġġu bil-qiegħda u missieru. Ġenituri tiegħi se jqogħdu quddiem biex jaraw. Tgħidilhomx li għattek ta' imma ma jifhmuni. L-Arċisqof qed jibża li se tagħmel ħafna xita. Inkollu niċċekkja weather channel ngħidilkom il-verità. Għaliex qed imsemmija possibilità ta' xi raxxa xita, imma jekk jagħmel li wara nofsinhar inkun iżjed kuntent, imma dan mbagħad jeli jrid se jagħmel. Da San George Preka tiftakru. Ix-xita dan jiżla. Lejni xerrab nasra bintej, nasra mxarbejn. L-affarijiet kbar f'Malta dejjem fix-xita ġraw. In nome di Giorgio Preca, Simon delle Suore delle Assunzioni. Kien hemm il-Monsignor Harvey, l-lum kardinal, li jħossib iċ-ċerimonjal dak iż-żmien fit-207 għatlu, what are we going to do? Għalli get wet. Get wet. X'tam? We got wet, veru San George sar qaddis, xorta, ma insomma. Qabel ma mmorru, l-Arċisqof jurina l-kappella fejn għada se jbiddel qabel joħroġ għall-quddiesa. Għada l-isfijiet inkunu hawnhekk nippreparaw għall-quddiesa, ġifieri wara li nidħol niġi f'dil kappella li dejjem kienet il-kappella fejn l-isqof jipprepara ruħu.
Grazzi ħafna ta' żjara tiegħek. Naf li se niltaqgħu għada u nsellimlek. Ħankompli ftit ħalli mbagħad għan is-seminarju issa hemm xi velja mmur nitlu ftit magħhom u mbagħad ar-raqda. Paċi magħkom. Good night. Bye. God bless. Is-sibt, jum l-ingress. Minn kmieni filgħodu, fit-triq fejn joqgħod Monsinjur Xikluna jibdew jinġabru n-nies jistennew joħroġ mid-dar. Bonġu, is-7:30 ta' filgħodu u qegħdin ħallija quddiem il-bib tal-Arċisqof il-ġdid Monsignor Charles Xikluna nistennew joħroġ biex noħdulu l-ewwel kummenti. L-Arċisqof xtaq li anke meta jkun Arċisqof jibqa' jgħix ġoddar f'ħallija fejn dejjem traba mal-mama u l-papa. Aħna qegħdin hawn illum l-ewwel ħaġa qabel l-ingress biex noħdulu l-ewwel kummenti. Eżatt, qabel ma l-Arċisqof joħroġ mid-dar, jinfetħu bwieb is-sema u tibda liżla ħafna xita. 8:15 filgħodu. Jinfetaħ il-bib tad-dar u joħroġ l-Arċisqof mal-ġenituri tiegħu. Bonġu, awgur. Bonġu, Eċċellenza. Kif inti? Naqra xita. Xita, imet niftakar f'San George Spreka jid. Għandek xi ħaġa xita donna kien. Tħobli. M'hemmx għalfejn jgħidu sposa banjata, sposa fortunata. Ħassasik mistoqsija ftit personali. Xi tlabt il-bieraħ qabel ma rqat? Li norqod tajjeb. U rnexxielek torqod? Iva, irnexxieli. Ngħidilkom il-verità ma lħaqx ettu rożarju u qed l-anġli jgħidu floki għax kont tajjin wisq. Imma insomma llum irid infattih, Immorru mela? Iva, morru. ċitat jew? Iva. Mid-dar f'Ħallija, l-Arċisqof jibda vjaġġ li matulu jżur diversi knejjes. L-aħħar knisja li se jidħol fiha hija l-Katedral tal-Imdina, fejn se jinħatar uffiċjalment bħala l-Arċisqof il-ġdid ta' Malta.